Iż-żagħżugħ Libjan ta' 26 sena Akram al-Mxaj li telef ħajtu waqt il-ħin tax-xogħol fit-tmiem ix-xahar li għadda indifen f'pajjiżu. Net News jinsab infurmat li kienet ix-xewqa tal-familja tiegħu li l-ġisem ta' Akram jittieħed lejn pajjiżu fejn saret tiddifna brid tradizzjonali f'ċerimonja li għalija attenda grupp imdaqqas ta' persuni li tawh l-aħħar tislima. Akram miet fis-26 ta' Novembru meta inċident waqt li kien qed jaħdem bl-armar tal-pont wassal biex waqa' 7 solari f'sit ta' kostruzzjoni wara ħin imdendel jissiera tal-ħajtu. Immedjatament infetħet inkjesta maġisterjali li għandha tistabbilixxi x'seħħ f'dan l-inċident fatali bil-kadavru ta' Akram li nħeles għad-difna wara l-eżamijiet li saru fuqu. Sadattant Net News għamel kuntatt mal-Awtorità Maltija għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol li kkonfermatilna li qed tikkollabora mal-awtoritajiet dwar dan il-każ. Il-Kap Eżekuttiv Mark Gauci spjega li kif mitlub mill-liġi l-OHSA qed tikkollabora wkoll mal-inkjesta maġisterjali illi nħatret f'dan il-każ. Akram ħalla warajh mhux biss lil mara tiegħu imma wkoll lil bintu minn barra x-xokk fost il-komunità Libjana u dawk kollha li kienu jafuh bħala bniedem mill-aħjar u li kien iħobb lil kull min jiltaqa' miegħu.